Bdiet il-ħidma biex timbena mill-ġdid il-karreġġata direzzjoni tramuntana ta' triq il-Marfa max-xatt tal-Bajja tal-Għadira fil-Mellieħa, xogħol li qed isir minn Infrastruttura Malta flimkien mal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma hekk kif il-ħidma f'dan il-proġett se jsir fi 3 fażijiet. Dan fid-dawl li din it-triq tal-karreġġata b'żewġ korsija u twila madwar 1.5 km il-unika rotta għall-armier u għall-vapur ta' Għawdex u bekk irid jitħalla miftuħ l-aċċess b'arranġamenti temporani. Fost ix-xogħlijiet insibu tneħħija tal-wiċċ antik tal-karreġġata fejn minn hemm imbagħad jibda tħaffir ta' trinek għal kważi 5 kilometri ta' pajpijiet b'wisa ta' aktar minn 9 metru. One tkellem mal-perit fuq dan il-proġett, Rebecca Grek, fejn spjegatilna aktar fid-dettall xogħlijiet qed isiru. Ix-xogħlijiet mbagħad eventwalment wara li jsiru s-servizzi kollha nkomplu bil-bini mill-ġdid tal-pedamenti tat-triq u jsir il-wiċċ mill-ġdid tal-asfalt inkluż bankini biex tkun qed issir tul ta' korsija twila ta' tul ta' 1.5 km bini mill-ġdid, ġifieri. Għalissa x-xogħlijiet ħajkunu qegħdin isiru fil-karreġġata direzzjoni tuħdok lejn in-nord u mbagħad eventwalment isiru wkoll xogħlijiet fuq il-karreġġata ta' Southbound meta jkun qed isiru xogħlijiet oħrajn relatati mal-promenad tal-Bajja tal-Għadira. Dan l-investiment se jkun qed itejjeb il-kwalità u s-sigurtà tal-provvista tal-ilma tax-xorb f'pajjiżna, hekk kif se jgħaqad flimkien il-ġibjuni ta' taqali mal-impjant ta' Reverse Osmosis ta' Pembroke u ċ-Ċirkewwa. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Frederica Zoppardi spjega ma' One News kif dan il-proġett jinkludi wkoll tisbieħ tal-promenad tal-Bajja tal-Għadira b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur. Hija parti fejn ma tistax tingħala minħabba li m'hemmx alternattiva oħra għaliha. Għaldaqstant fil-waqt li triq fejn anki matul is-sajf, ix-xhur tas-sajf għandek il-baħar, ridna nsibu il-perjodu ideali ta' meta nkunu qegħdin naħdmu. Allura b'kollaborazzjoni mas-servizzi tal-ilma mal-korporazzjoni aħna qegħdin naħdmu biex naqdu żewġ proġetti flimkien. It-tisħiħ ta' triq, il-bini minn triq fl-istess ħin il-tqejjed ta' servizzi kbar tal-ilma. U wkoll aktar tard se nkunu qegħdin naħdmu mal-Ministeru tat-Turiżmu sabiex nupgradejaw in-naħa l-oħra ta' triq ukoll. Dan il-proġett se jkun qed jara wkoll titjib fil-provvista tal-ilma fl-inħawi tal-Għadira kif ukoll tal-ilma riċiklat għat-tisqija tar-raba fl-inħawi. Dan se jkun qed jinkludi wkoll pajpijiet għal fiber optic cables u kif ukoll il-kontroll ta' boreholes fost oħrajn.